L-Apostlu Pawlu fil-passaġġ li qrajna mill-Filippi kapitlu 2 jibda billi jagħmel appell mill-qalb għall-unità fil-Knisja. Li l-insara fil-Knisja ta' Filippu jgħidilhom jekk mela hemm xi faraġ fi Kristu, xi faraġ ta' mħabba, xi xirka tal-Ispirtu, xi ħasra u ħniena, temmu l-ferħ tiegħi billi tibqgħu taqblu ma' xulxin b'imħabba waħda, fema waħda, ħsieb wieħed. Il-Knisja ta' Ġesu Kristu hija unita. Il-Knisja ta' Ġesu hija magħquda. Il-Knisja ta' Ġesu Kristu hija waħda. Għaliex il-kol kemm aħna li qegħdin hawnhekk u l-insara kollha f'pajjiżna u f'kull parti tad-dinja, l-insara li qegħdin jgħixu issa u l-insara li kienu jgħixu qabilna u dak li jiġu warajna, il-kol kemm aħna għandna missier wieħed. Missier illi adottana fil-familja tiegħu. L-istess aħna għandna wkoll Sid u Salvatur wieħed, il-Mulej tagħna Ġesu Kristu. M'għandniex ħafna sidien, m'għandniex ħafna Salvaturi, ma wieħed u fih insibu l-għaqda tagħna. U m'għandniex ħafna spirti, imma l-Ispirtu Santu li jammar fina il-koll, li jaqadna flimkien f'ġisem spiritwali wieħed, f'tempju wieħed għall-glorja ta' Alla. Iva, aħna uniti anke fil-fidi tagħna, aħna nistqarru Alla wieħed, Sid wieħed, Spiritu wieħed. Nistqarru mezz ta' maħfra ta' dnubiet waħda permezz ta' Ġesu Kristu u tiegħu biss u ta' ħadd iktar, permezz tas-salib, permezz tal-qawmien, permezz tar-reżurruzzjoni u it-tluħ tiegħu fis-sema. Aħna nemmnu dan kollu u aħna nistqarruh mal-aħwa fid-dinja kollha kemm hi. U aħna għandna għan ukoll wieħed. L-għan, l-iskop tal-eżistenza tagħna, it-tir ta' ħajjitna, it-tir tagħna bħala Knisja, x'inhu għalfejn qegħdin neżistu, aħna mawqudin f'hekk ukoll. Aħna għandna tir wieħed li nigglorifikaw lil Alla waħdu. Iva, l-Knisja ta' Kristu hi mawquda. U għaliex aħna mawqudin? Għaliex aħna ħaġa waħda fi Kristu, għaliex aħna familja waħda, għaliex aħna għandna spiritu wieħed, jeħtieġ li nġibu ruħna f'unità u f'paċi u faqda bejnietna. Taqblu miegħi? La darba aħna mawqudin, ejjew ngħixu mela uniti ma' xulxin. Dan hu l-appell li jagħmel l-Apostlu Pawlu. Jekk mela hemm xi faraġ fi Kristu, xi faraġ ta' mħabba, xi xirka tal-Ispirtu, temmu l-ferħ tiegħi billi tibqgħu taqblu ma' xulxin, imħabba waħda fehma waħda ħsieb wieħed. Jiena fl-esperjenza tiegħi bħala nisrani, issa iktar minn 35 sena, esperjenzajt is-sabiħ tal-unità fil-Knisja u l-għaqda u l-imħabba u l-kooperazzjoni u l-ħbiberija. Ikolli ngħid ukoll dispjaċir li kien hemm żmien u mumenti meta rajt lill-aħwa jiġġieldu, jimpikaw ma' xulxin, il-firda, il-ġlied, is-suspetti, it-qasqis. U ngħidu dispjaċir. Rrid ngħid li din mhix esperjenza tal-Knisja tagħna biss, jew xi Knisja partikolari, hija l-esperjenza tal-Knisja universali. Sa mill-bidu nett, anke fil-bidu tal-Knisja kellhom il-ġlidiet u l-piki tagħhom. Nirringrazzja l-Alla wkoll għal sens ta' maħfra u ta' rikonċiljazzjoni u ħbiberija mill-ġdid li wkoll esperjenzajt matul dan l-aħħar 35 sena. Ma rrid ngħid li m'hemmx żmien għar u ta' dispjaċir u ta' niket bħal meta jkun hemm l-inkwiet fil-Knisja. Ngħid għalija jiena ikidni wisna l-ħsieb. U daqshekk ieħor nifirħu meta bl-għajnuna tal-Alla bi-grazzja tiegħu inkunu maqudin flimkien. Ħbieb, laqqas tim tal-futbol ma jista' jirbaħ jekk ma jkunx maqud flimkien, vera. L-ebda armata ma tmur tiġġieled kulħadd jagħmel tiegħu, jew jagħmel ħsiebu, jew kulħadd jaħdem ar rasu. Irridu nkunu uniti flimkien biex nilħqu l-iskop
tal-esistenza tagħna u nagħtu glorja lil ħallieq tagħna u s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U kif tiġi din l-għaqda? Kif insostnuha? Kif inżommu dik ir-rabta ta' slim li għandna fl-Ispirtu Santu? L-Apostlu Pawli jgħidilna: ħa ma jsir xejn biġlied u ftaħir fieraħ, iżda bl-umiltà ħalli kull wieħed iżomm lill-oħrajn aħjar minnu. La tfittxux kull wieħed dak li jaqblilkom, imma dak li wieħed jaqbel lill-oħrajn ukoll. L-ewwel nett mod negattiv. Ħa ma jsir xejn biġlied, jiġifieri b'rivalità u pika anke f'relazzjonijiet tagħna ma' knejjes evanġeliċi oħra. Min nista' ngħidu aħna nagħmlu hekk għax l-oħrajn qegħdin jagħmlu hekk jew l-oħrajn ngħiru għalihom u le. Il-mulej jibierek lil kull knisja evanġelika ħalli kulħadd jaħdem għall-glorja tal-Alla. Ejja noqogħdu attenti li dak li nagħmlu aħna nagħmluh b'attitudni tajba, mhux pika ma' ħadd ieħor. U jekk int fil-knisja ħadd tagħmel xi ħaġa, għamilha minn qalbek, mhux b'xi mod jew ieħor biex tinkil il dak jew tinkil l-oħra. Jew inkella biftaħir fieraħ, vana glorja, tipo biex nider jien, biex nuri kemm jiena tajjeb jiena, biex nuri kemm jiena superjuri għal ħadd ieħor wejja. Il-kol kemm aħna ltaqajna f'riġlejn is-salib ta' Kristu u hemmhekk sibna li aħna ma konna xejn, ħlief dnub, ħlief ħaqna l-kundanna ta' Alla, ħlief qar mid-dud tal-art, hemmhekk il-glorja tagħna. Jekk rridu niftaħru bil-glorja. Nisrani huwa nisrani għax ammetta miegħu innifsu li mhu xejn, li huwa midneb, li huwa ħati, li ma ħaqqu xejn li fil-kundanna tal-infern. Kull manna huwa mod li inna bi grazzja. Allura m'hemm l-ebda post tal-ftaħir fil-relazzjonijiet tagħna, la fil-knisja, la fid-dar, la fuq ix-xogħol u kull fejn inkunu. Ħalli jkun hemm dak is-sens ġenwin ta' umiltà, infatti jgħid iżda b'umiltà ħalli kull wieħed iżomm lill-oħrajn aħjar minnu. Umiltà mhix xi ħaġa popolari ħafna fis-soċjetà tagħna. Is-soċjetà tagħna titkellem jien għandi dritt. Int għandek dritt, u għandu dritt, hija għandha dritt, intom għandkom dritt, aħna għandna dritt, kulħadd għandu dritt. U ngħid jiena u fejn hu s-sens ta' responsabilità? Kif tlifna kull bilanċ fis-soċjetà tagħna llum? Imma dak nistennewh fid-dinja, imma fil-Knisja ta' Kristu il-ġlieda għad-drittijiet tiegħi u l-unur tiegħi u l-glorja tiegħi m'hemm l-ebda post. Fil-Knisja hemm bżonn l-umiltà, hemm bżonn li taħseb kif jgħid hawnhekk ħalli kull wieħed iżomm lill-oħrajn b'aħjar minnu. Kont insiba naqra diffiċli nifmu dan il-vers, jiġifieri nżomm lill-oħrajn aħjar minni. Ma naħsibx jien naf, Grace, inti m'intix tabiba aħjar minni għax m'intix tabiba, le jien ma nafx nagħmel kif taf tagħmel inti żgur. Kulħadd għandu l-abiltajiet tiegħu dak li huwa tajjeb fik, m'iniex qed ngħid li huwa tiegħi aħjar, mhux f'dak is-sens. Forsi nifmu għaliex jiena missier, bħala missier nġib it-tfal tiegħi b'aħjar minni. U jekk jien u m'għandix moħħhom u ġie talabni xi ħaġa għalih nagħmel ilu. U jekk it-tifla għandha bżonn xi ħaġa ħanatijiela u ħanagħmel sagrifiċċji għalija, m'iniex qed infittex l-interessi tiegħi, qegħdin taraw, imma qed impoġġi lill-oħrajn qabli f'dan is-sens ħalli npoġġu lil xulxin u nqisu lil xulxin b'aħjar minna. Billi npoġġi l-interessi tiegħek qabel impoġġi l-interessi tiegħek. Avolja jiena ikolli forsi nagħmel dik in-naqra sagrifiċċju għalik. Infatti l-Apostlu jispjega b'mod ċar. La tfittxux kull wieħed dak li jaqbel lilkom, imma kull wieħed dak li jaqbel lill-oħrajn ukoll. Kemm hi ħaġa sabiħa. F'dinja fejn kulħadd jiġbed lejh, f'dinja fejn kulħadd huwa egoist, f'dinja fejn kulħadd ħajara kif ifotti u kif jakkwista u kif ibbexkel u kif jiġbed għalih innifsu, l-Iskrittura tgħidilna tridu tibdlu l-mentalità tagħkom kompletament. U jekk irridu l-unità fil-Knisja, l-unità tiġi l-ewwel nett fil-mentalità tagħna. Billi jkollna din il-mentalità
altruista li naħsbu f'ħadd ieħor u mhux fina nfusna biss. U nirringrazzja lil Alla illi dan narah fil-Knisja tagħna u narah bil-kbir. Kulħadd b'xi mod jew ieħor imitt idejh f'din il-Knisja biex jagħti xi servizz. U ta' min jidher, forsi ta' min jippriedka jidher, imma ħabib, meta tkun hawnhekk fil-Knisja waħdek fl-għaxija bl-xkupa f'idejk qed tiknes, qed taħsel, qed tnaddaf, għalkemm ħadd mhu qed jarak, intu wkoll qiegħed tfittex mhux dak li jaqbel lilek biss, imma dak li jaqbel lilna l-koll l-oħrajn ukoll. U għad li ħadd mhu qed jarak niżbalja, tafu għaliex għalkemm jien m'iniex narak, il-mulej, is-sit tal-Knisja qiegħed jarak u qiegħed jirrikonoxxi x-xogħol tajjeb li qed tagħmel u jekk inti tagħmlu bil-qalb u għall-glorja tiegħu ħlasek mhux se jkun nieqes. Ħalli mela ikonna din l-attitudni. Imma bħal kull għallim tajjeb l-Apostlu Pawlu rrid jagħtina eżempju, illustrazzjoni, rrid jagħtina stampa ta' xi fisser illi ma tfittix dak li jaqbel lilek imma dak li jaqbel il-ħadd ieħor ukoll. U l-istampa li jagħtina hija stampa meravilja, glorjuża, l-isbaħ stampa li qatt tista' timmaġina f'moħħok. Ħajkolkom fikom jgħidilna. Attenti, ħajkolkom fikom dan il-ħsieb. Din hija l-mentalità li rrid minn għandkom, mentalità li ma tfittix dak li jaqbel lilha imma dak li jaqbel il-ħadd ieħor ukoll. Kif ħajkolkom fikom dan il-ħsieb li kien fi Kristu Ġesu. Li għalkemm kien f'sura ta' Alla ma isiex bħala ħaġa misruqa li jkun daqs Alla. Iżda xejjen lilu innifsu u ħafuqu is-sura ta' għaddej ta' skjav. U kien magħmul fi ġbija tal-bnedmin u wara li minn barra nstab bħala bniedem u milja lilu nnifsu u saru bdjenti sal-mewt u sal-mewt ta' salib. Din l-istampa, din l-poeżija dwar Kristu toħodna fl-eternità u twassalna fl-eternità. Toħodna l-ewwel fis-sema qabel ma Kristu ġie fid-dinja u tgħidilna illi hu li għalkemm kien f'sura ta' Alla. Xi tfisser din? Ifisser li Ġesu hu min natura tiegħu Alla. Daqshekk sempliċi. Fin-natura tiegħu Ġesu hu Alla. Int għandek sura ta' bniedem għalfejn? Għax int bniedem. Ġesu kien f'sura ta' Alla, għax hu tassew Alla. U bħala Alla u kien meqjum, moqdi, adorat, l-anġli kollha fis-sema ma jedewx jannu lill-mulej Ġesu Kristu. Jadorawh lejl u nar. Ma Ġesu hemmhekk għamel deċiżjoni. Jgħidilna illi ma isiex bħala ħaġa misruqa li jkun daqs Alla. Xi fisser dal-vers forsi diffiċli biex nifhmuh mill-ewwel. Il-ħsieb tiegħu hu dan illi Ġesu ma qatx iffittex tiegħu li hu daqs Alla. Ma qatx jgħid din hija l-prerogattiva tiegħi, dan huwa dritt tiegħi li nkun moqdi fis-sema, li nkun adurat, li nkun meqjum lejl u nar mill-qtajja tal-anġli. Iva huwa dritt tiegħi għax jien tassew Alla u ħaqni nkun hawn u dan it-tron huwa tron tiegħi u l-ħlejjaq tiegħi huma obbligati li jaqdu lili u jservu lili u jqimu lili. Dan huwa d-dritt tiegħi. Imma Ġesu qal dak li huwa tiegħi bħala dritt m'iniex se nibqa' nżomm miegħu u nżommu sod miegħi. Imma se nitilqu. Għax ħares hemm isfel fid-dinja u ralilna l-bnedmin u li ħalaqna fi ġbija tiegħu
li minflok konna grati lejh, minflok konna ubbidjenti lejh, sirna ribellużi u għadnilu le, u ridna namlu ta' fattina u l-Alla ignorajnieh u warrabnieh u dnibna kontra tiegħu u rribellajna kontra tiegħu u għal dawk in-nies ingrati, irreverenti, jillest li nitlaq il-prerogattivi tiegħi bħala Alla li huma dmir tiegħi inħallihom hawn warajja u nxejjel li l-nifsi u ninżel hemm isfel biex insalvhom. Dik hija d-deċiżjoni ta' Kristu. Dak kien il-ħsieb ta' Kristu li l-Apostlu Pawlu iridna nimitaw. Illi dak li jutana bid-dritt ma noqogħdux nissaraw għalih, imma nkunu lesti illi inħalluh warajna biex naqdu lil ħaddieħor bħalma għamel Kristu lilna. U li bent Alla sar bniedem u għammar fostna. L-infinit isir tikka. Alla isir bniedem. U illi jżomm kollox bil-kelma tas-seta tiegħu insibuh f'Betlehem miżmum f'dirajn waħda mill-ħlejja tiegħu, Marija. U li s-serafini jagħtu għajnejhom, jagħtu wiċċhom meta qudiemu ikantaw u jannu tifħir lejl u nar. Issa der fostna f'bixra umana bħalli kieku u wieħed minna. U meta rawh il-bnedmin qalu araw, dak mhux il-Mastru daxxa. Għalihom għan-nies ta' żmienu Ġesu Kristu raw sempliċement bħala bniedem. Iva, Ġesu li huwa Alla inħeba fl-umanità u der fostna bħala bniedem. Imma mhux biss. Jgħidilna li Ġesu wkoll ħafuq is-sura ta' Għaddej. Sura ta' skjaf. L-iskjaf illi m'għandu l-ebda drittijiet illi hu rrid biss jobdi lil sidu, li jagħmel ir-rieda ta' sidu. Kristu ġie fid-dinja biex iwetta r-rieda ta' dak li bagħtu tal-Alla l-Missier. U illi kien fis-sema moqdi ma ġiex fid-dinja biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għal ħaddieħor. U s-sit li mgħallem neża il-ħwejjeġ ta' fuqu, libes fardal u niżel f'riġlejn l-apostli tiegħu biex jaħsilhom riġlejhom. Min kellu jaħsel riġlejn min dakinhar? Kienu kull l-ikbar privileġġ ta' kull dixxiplu li jinżel jaħsel riġlejn Kristu dakinhar. Imma fil-gburija tagħhom l-apostli le, għax jiena ma nista' ninżel hemm isfel naħsellek riġlejk u le inti u dak kulħadd għandu d-dinjità tiegħu ma tarax li ninżellek naħsellek dak xogħolok jew xogħol ieħor. U fost waqt li l-apostli qegħdin kollha hemmhekk b'riġlejhom maħmuġin u kollha trab li mgħallem tagħhom jinżel iġib żinġla ilma u jaslilhom riġlejhom. Biex ħallilna eżempju. Biex jgħidilna kif għandha tkun l-attitudni l-mentalità tagħna bejnietna. Ma dak kien biss eżempju. Il-mod veru kif Kristu eda lill-apostli tiegħu u kif eda lill-Knisja tiegħu lilek u lili kien ftit sigħat wara meta ħafuqu is-salib u kien imdendel fuqu bitbatti għal dnubietna. Hemmhekk Kristu qdina. Infatti jgħidilna li umilja lilu nnifsu u sar ubbidjenti lejn missieru. Ir-rieda tiegħu, x-xewqa tiegħu, l-ikel tiegħu qal li nagħmel ir-rieda ta' missieri. Jiena dak li rrid f'ħajti.
illi nagħmel ir-rieda tal-Alla l-Missier. Kull ma jikmandani dak irrid nagħmel u dan għamlu mill-bidu sa tmiem tal-ħajja tiegħu. U anke meta il-Missier ħadu fil-ġnien tal-Ġetsemani u offrilu l-kalċi ta' tbatija li kien hemm qudiemu. Minkejja l-biża'. Il-biża' illi saħansitra Kristu għaraq l-għaraq tad-demm meta kien jaf x'inhu ġej fuq. Kristu ħadu f'idejh u xorbu sal-aħħar qatra. Il-ġust, il-qaddis sar dnub għalina. L-imbierek dak li l-anġli ma jadewx jgħidu qaddis, qaddis, qaddis. Kien misħut għalina fuq is-salib. Mhux misħut u kull min ikun imdendel mal-għoda. Mhux għax hu għamel xi ħaġa ħażin, imma x'ħafuq dnubit tagħna. U Kristu ta' lilu nnifsu għall-fidwa tagħna. Mis-sema niżel fl-art mill-adorazzjoni tal-anġli Kristu sab iż-żebblieħ tan-nies u l-bżieq f'wiċċu. Kristu parta tit-tron tas-sema mas-salib. Dan kollu f'moħħkom. Erġgħu semgħu dak li jgħidilna l-Apostlu Pawlu. La tfittxux kull wieħed dak li jaqblilkom. Imma kull wieħed dak li jaqbel lill-oħrajn ukoll. Tagħmel naqra aktar sens dik is-sentenza meta għandna l-eżempju per eċċellenti ta' Ġesu Kristu. Il-vers ta' wara huwa vers glorjuż sabiħ li tkun tixtiequ jiġi. Meta tara Kristu nieżel minn fuq net s'isfel net mill-glorja tas-sema sal-qiegħ tal-infern għalina issa kien wasal iż-żmien. Għalhekk Alla uħlih wisq. U taħ l-isem li hu fuq kull isem biex għall-isem ta' Ġesu tiltewa kull irkoppa taħlejja fis-sema, taħlejja fuq l-art u taħlejja taħt l-art. U li kull il-sien jistqar li Ġesu Kristu hu l-mulej għall-glorja tal-Alla il-Missier. Għalhekk Alla uħlih wisq. Għax tbaxxa tant, għax niżel s'isfel Alla l-Missier u li sa seba' sema. U taħ l-isem li hu fuq kull isem. Fit-Testament il-Qadim naqraw l-isem ta' Alla li jirrappreżenta lil Alla fit-totalità tal-qawwa tal-glorja tal-unur tiegħu. L-Iskrittura tgħidilna li dak l-isem huwa moti lil dak ir-raġel ta' Nażaret li kien jimxi fostna fuq l-art. Dak lil dak kien moti l-isem li hu fuq kull isem. Dan huwa l-isem ta' Alla. Dan hu l-isem tal-glorja, dan hu l-isem li jixraq biss lil ħallieq lis-sit tal-univers. Biex għall-isem ta' Ġesu tiltewa kull irkoppa taħlejja fis-sema u fl-art u taħt l-art. U li kull il-sien jistqar li Ġesu Kristu l-mulej. Pawlu hawnhekk qed jagħmel referenza allużjoni lejn passaġġ fit-Testament il-Qadim mod speċifiku f'Iżajja kapitlu 45 vers 22 u 23. Naqrawlkom. Isimgħu. Duru lejja, qed jitkellem il-mulej Alla hawnhekk, Duru lejja u tkunu salvati truf kollha tal-art għax jien Alla u m'hemmx ieħor għajri. Ħlift biha nnifsi, kelma ta' ħaq ħarġet minn fommi u ma terġax lura, kull irkoppa tiltewa lejja u bija kull il-sien jistqar jew jaħlef. Alla nnifsu jiddikjara illi kull irkoppa tal-ħlejja kollha fi kliem ieħor, kull ħlejqa tiegħu se tadura
lilu u kull il-sin se jistqar lilu bħala Alla veru. U dan il-vers l-Apostlu Pawlu japplikah għal Sidna Ġesu Kristu biex juri mingħajr liċken dubju illi s-Salvatur tagħna huwa ħadd ħlief Alla nnifsu. Nieħu gost li jgħid illi kull irkoppa għax illum mhux kull irkoppa tmil qudiemu. U llum mhux kull il-sien jistqar li Ġesu mulej. Hemm barra kemm hemm nies li jilwu irkoppithom mhux quddiem Alla veru ma quddiem xi idoli li jagħmlu huma. Kemm jekk huwa idolu materjali magħmul bil-kaltapesta jew inkella xi idolu tal-flus jew idolu xi ħadd ieħor. Il-bniedem jadura, bil-fors irid jadura, ma jadura affarijiet li mhumiex Alla. U jfittex li jixrob minn bjar imxaqqin li ma jżommux ilma. Bilaċċ irid jixrob imma jitbijat minn Alla li huwa lajn tal-ilma ġieri jmur ifittex l-ilma fi bjar f'deżert. U jimlaħalqu bit-trapp. U minkejja l-fatt li ma jissodisfax ruħu jibqa' ma jindimx u jibqa' ma jdurx lejn Alla biex isib il-ħajja u l-ilma. Iva, u mhux kulħadd jistqar li Ġesu Kristu bħala l-mulej. Għal ħafna nies il-mulej is-sit huwa jien stess, jiena s-sit tiegħi nnifsi, jien nagħmel li rrid. Jien autonomu, jien bniedem, jien kburi, jiena I did it my way. Dan huwa l-innu tad-dinja. L-innu ta' li tglorifika lilek innifsek. Jien u l-mulej tiegħi nnifsi, jien nagħmel li nixtieq jien u ħadd ma jindaħalli. U jekk insemmi l-sem talla nsemmih fid-da, jekk jogħġbok. Aħna rċivejna grazzja l-aħwa illi għarafna lil Ġesu. Għarafnieh bħala Alla li ġie fid-dinja bħala bniedem għas-salvazzjoni tagħna. U qalbna kienet mibdula u mill-qalb iva aħna nilwu rkobtejna u naduraw lil Ġesu. U mill-qalb nistqarruh li hu s-sit, u dak li ħalaq kollox, u għalih kien maħluq kollox, u li qed iżomm kollox bil-kelma tas-seta tiegħu, u li aħna minn qalbna nagħtuh kull qima, kull ġieħ, kull unur, kull glorja, għax jistħoqlu. Imma tiġi jew, meta kull irkoppa ta' ħlejja fis-sema fuq l-art u ħlejja taħt l-art, ġifieri anke l-istess demonji u anke l-istess nies mitlufa fil-qiegħ tal-infern iridu jirrikonoxxu, iridu ma jridux bil-fors li Ġesu Kristu hu il-mulej. U meta l-univers kollu jagħti qima lil Ġesu, xuħud iva mill-qalb u fis-salvazzjoni tagħna u bil-ferħ, oħrajn jagħmluha bil-fors għax huma mġela. Imma hija verità illi kulħadd irid jistqarra li Ġesu Kristu u l-mulej u meta nagħmlu hekk, meta l-univers kollu jqim il-Ġesu Kristu dan ikun għall-glorja tal-Alla l-Missier. Tajdi kif jista' jkun il-glorja kollha qiegħda tingħata lil Ġesu u qed jgħidilna li hija glorja tal-Alla l-Missier? Forsi hawnhekk nibdew nifhmu l-ftit mill-misteru ta' Trinità illi jien u l-Missier ħaġa waħda. Allura glorja mogħtija lil Ġesu mhix misruqa mill-glorja tal-Missier, imma glorja mogħtija lil-liben hija glorja mogħtija lill-Missier. Għalhekk Alla qollih wisq. U aħna ħbieb ħuti rridu nagħmlu l-istess. Aħna rridu nolluh li Kristu. Tajli kif? Bil-kant, bit-talb, iva, ma primarjament fil-kuntest ta' dan li għadna kemm rajna, ħajdu li jintom kif niglorifikaw li Kristu. Naħseb jiena bil-insegwu l-eżempju tiegħu. Dak huwa l-punt kollu li qed jagħmel l-Apostlu Pawlu. Ħajkolkom fikom dan insieb li kien fi Kristu Ġesu. Għamlu bħalu, aħsbu bħalu. U illi kien daqs Alla u xejn li l-nifsu x'inhu aħna li maħna xejn se noqogħdu nitkabru.
Jekk is-sultan ta' Slaten ġie biex iservi, x'inhu aħna li maħna xejn se noqogħdu suwa bitqila biex inservu lil xulxin fil-familja ta' Alla. U li rid biss jobdi lil Alla l-missier, ma nagħmlux bħalu aħna wkoll u nobdu lil Alla. Nobduh billi nżommu l-għaqda x-xirka li mħabba bejnietna, hekk inkunu qegħdin nobduh lil Alla. L-aħwa ejja nżommu slim bejnietna. Ejja ma nħallu l-ebda xejn jidħol bejnietna u jfixkel l-unità tal-Ispirtu li qegħdin ingawdu. Ħajkonna fina l-istess ħsieb li kien fi Kristu Ġesu. Ħsieb ta' umiltà, ta' servizz u ta' ubbidjenza lejn Alla. Ħanżid xi ħaġa oħra. Meta sservi, meta taqdi lil ħadd ieħor, mhux dejjem tkun rikonoxxut, għall-inqas mhux immedjatament. U kultant flok tkun irrikonoxxut u flok grazzi, issib min ma jifmekx u ssib min iweġġak. Din hija xi ħaġa normali f'din id-dinja. Jekk inti se taqdi lil ħadd ieħor, jekk inti ħasservi lil ħadd ieħor bil-ħsieb li immedjatament jurik rikompensa, li jurik gratitudni, tagħmilx. Għax fid-dinja trid taqdi b'mottiv ferm ogħla. Trid taqdi għall-imħabba ta' Alla. Trid taqdi biex tkun bħal Kristu. Avolja, ħbib tiegħi, li l-Kristu rrikonoxxew mill-ewwel ta' dak li jagħmel. Għadu sal-lum fil-parti l-kbira tiegħu ħafna nies jibqgħu ma jirrikonoxxux. Imma xorta għamel dak li kellu jagħmel għall-imħabba tagħna u għall-ubbidjenza tal-missier. Però kif Ġesu Kristu wara li għadda minn dak kollu Alla l-missier ra illi jollih wis u jigglorifikah billi qajmu minn bejn l-imwiet, billi tellaw fis-sema, billi qiegħdu fuq naħa tal-lemin tiegħu, billi iġija l-univers kollu jagħtih qima, hekk ukoll lilna jekk aħna nservuh bil-qalb, avolja ma nkunux rikonoxxuti f'din id-dinja, il-Bibja tgħidilna li hu qatt jigglorifikana ma' Kristu jekk aħna imbagħtu ma' Kristu f'din id-dinja. Okay, ma nħarsux biss 4 ċentimetru quddiem imneħirna, ejja nħarsu fit-tul u lejn dak li Alla qatt jagħmel fina u għalina. Semmejt l-ewwel lan l-unità li tiġi minn skop komuni. L-iskop tagħna, ħbib tiegħi, huwa illi nigglorifikaw lil Mulej Alla permezz ta' Ġesu Kristu. Insibu vera l-għaqda tagħna meta arkubtejna quddiem il-Mulej natuh qima lis-sit tas-sidien lis-Sultan ta' Slaten li servina u għadu jservina mis-sema sal-lum. Ejja nitolbu. Saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now